Il-membri tal-kabinett ta' Robert Abela qed jibqgħu jisħqu lill-Gvern qed jgħin biżejjed fejn jidħollu li tal-ħajja, bil-Ministri qed jibqgħu jinsistu li l-miżuri tal-Gvern qed iħallu riżultati. Dan hu dak li kellhom xi jgħidu l-Ministri Clayton Bartolo, Owen Bonnici u Silvio Schembri meta Net News taqsihom xi pjan għandu l-Gvern sabiex jgħin lin-nies fejn jidħollu li tal-ħajja. Ma taħsibx li forsi l-poplu għandu jingħata tip ta' benefit minħabba din iż-żieda fi prezzijiet? Anke hemmhekk il-Gvern diġà għen u qed ikompli għen, il-Gvern Laburista mhux qed ikun. U li jolli il-prezzijiet anzi kifet qabel qed jgħin biex il-prezzijiet fl-affarijiet essenzjali jibqgħu kemm jista' jkun intaffu l-impatt fuq in-nies. Imma meta tgħid għajnuna, kif qed jgħin il-Gvern? Speċjalment fejn jiġu pereżempju basic things bħalli kien. Il-Gvern qed jgħin f'diversi fatturi u spjegajna kemm il-darba il-mod kif qed jaħdem, pereżempju fejn jidħlu l-konti tad-dawru l-ilma. Malta għandha l-inqas rata ta' qorti tal-ħajja minkejja li hemm qorti tal-ħajja ovvjament qed jorqod il-diversi nies. L-istatistika turi li l-miżuri li qed jieħu il-Gvern qed iħallu r-riżultat. Qatt meta wieħed ikun qed jagħmel ix-xirjiet tiegħu, il-Gvern qed jara kif jgħin, hekk qed nagħmlu u hekk se nkomplu maż-żmien li ġej. Minkejja li l-Ministri qed jibqgħu jgħidu li l-Gvern qed jagħmel li jista', l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qed jibqa' jikkonferma li ż-żidiet fil-prezzijiet huma allarmanti, l-aktar fl-ikel u x-xorb alkoħoliku. Fil-fatt meta staqsejna lil Prim Ministru dwar dan il-fatt li l-inflazzjoni saħqet iċ-ċifra allarmanti ta' 5.8% huwa stqarr li l-għoli tal-ħajja u l-inflazzjoni qed toqros u ammetta li hija realtà li qed iħossu n-nies. U sqar li xi ħaġa li tinkwetaħ. L-inflazzjoni f'pajjiżna hija ta' 5.8%, jiġifieri l-onqos l-inqas rata ta' inflazzjoni. Imma xorta waħda toqros, u dik hija r-realtà li l-aktar qed iħossu l-inqas li jistgħu fis-soċjetà tagħna. U jekk tgħidli xi ħaġa li tħassibni ngħidlek l-iva. Matul dawn aħħar ġimgħat f'pajjiżna rajna żieda fil-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi fosthom affarijiet magħmula mill-ħalib. Prezzijiet li qed ikomplu jitfgħu piż fuq il-familji Maltin u Awċin.